Id-disciplina fuq l-avukati, l-importanza li jkun hemm qatt li jirregola l-professjoni u t-tariffi tal-avukati u l-kwistjoni tal-ispazju fil-qorti. Kienu dawn uħut mill-punti li tkellem dwarhom Peter Fenech, il-President tal-Kamra tal-Avukati, waqt il-programm NetLife, fejn spjega li żieda fil-popolazzjoni qed taffettwa wkoll il-ġustizzja. Dan kif l-ewli issa mhux laħqu mal-kawżi kollha. U għalhekk il-Kamra tal-Avukati tixtieq tara analiżi dwar din is-sitwazzjoni. Fejn nistudjaw kollox, nistudjaw kemm jitlu nies il-qorti, nistudjaw kemm għandek bżonn ġudikanti, nistudjaw spazju għandek bżonn, nistudjaw li ma liġijiet għandhom jitbidlu, li ma liġijiet jistgħu jiġu depenalizzati jew jidhru quddiem tribunal mhux quddiem maġistrati, kif jinħadmu t-taxxi, kif jinħadmu dak li għandna ngħidulhom standing operation procedures. Fejn għandna bżonn nitkellmu, nitħattu, naraw x'iridu nbidlu. Ma nistax ngħid li ma jsirux dawn l-affarijiet għax ma nkunx korrett, imma donhom isiru crisis management. Flimkien ma' Robert Cremona tkellem ukoll dwar l-isfida tad-diġitalazzjoni li se twassal għal tibdil enormi fil-bwod kif taħdem il-ġustizzja u kif ir-riżorsa umana hija wkoll kwistjoni li dejjem tibqa' ta' sfida. Għaċċena anka l-fatt li m'hemmx servizz ta' childcare fil-qorti, dan minkejja li fl-ewwel jaħdmu mijiet ta' ħaddiema inkluż ġenituri. Aħna konna proponejna illi jitwessa, hemm tant nutara li jaħdmu l-belt, hemm tant istituzzjonijiet konnessi li jistgħu jibbenefikaw minn childcare, jekk il-childcare minnih pratikament madwar il-pajjiż kollu. Għal qasam tal-ġustizzja ma hemm il-sens għandna noqogħdu lura. Jekk irridu aktar nisa joħorġu u jagħtu l-kontribut tagħhom dan is-settur, inkluż xogħol bħala amministrazzjoni, fejn faċilment jistgħu jitlu jaħdmu lura għax-xogħol, għad-dinja tax-xogħol wara li jkunu u xek rabbaw il-familja. Mhux nagħmlu ilhom faċli rridu u nemmnu il-Kamra tal-Avukati temmen li ch-childcare huwa inċentiv biex aktar nies joħorġu fid-dinja tax-xogħol fejn għandna bżonna. Problema oħra li qed tolqot sew lill-poplu Malti u Għawċi hija d-dewmien biex jinqataw il-kawżi. Il-President tal-Kamra tal-Avukati jgħid li dan id-dewmien huwa inaċċettabbli. Fenech qal li r-raġuni għad-dewmien hija waħda komplessa ferm. L-amministrazzjoni qed ituha budgets akbar. Il-ġudikatura għadhom kemm waslu fil-ftehim u ranġawlhom il-pakkett. Tajjeb, il-Kamra favur dawk l-affarijiet u pożittivi. Ma mistax tħalli l-avukat lura. Jekk inti titħallas tajjeb ta' biċċa xogħol, m'għandekx għalfejn tikdem 10 biċċiet xogħol, tista' toqgħod bit-tlieta għaliex inti qed titħallas tajjeb. Illum il-maġġor parti tal-avukati jaħdmu sigħat twal. Sigħat twal. Jien naċċertak li l-maġġor parti ta' dawk is-sigħat mhumiex billable hours. Allura inti biex tkabbar l-introjtu, titu ħafna xogħol, jekk qed ħafna xogħol ma jistax ikun tlaħaq ma' kollox. Allura tibda ta' allura dik in-nota ma taħliġ, dak il-kontrażami ma preparajx l-rek għaliha. Hemm diversi affarijiet. Iva, nemmen il-kwistjoni tat-tariffi hija parti essenzjali mir-riforma li trid isir fil-ġustizzja. Intant il-President tal-Kamra tal-Avukati stqar li d-dokument Ġustizzja 2030 ġie ppreżentat lill-Ministeru u saħaq li dan id-dokument jeħtieġ li jibda jiġi diskuss immedjatament.